dakinhar tat-tieġ, ġurnata indimentikabbli minquxa fl-istorja ta' kull koppja li tieħu dan il-pass il qoddim, fejn iħallu żmien l-Erusija warajhom sabiex jibdew kapitlu ġdid f'ħajjithom. Iżda biex din il-ġurnata tant speċjali tissarra f'realtà, ikun hemm ħafna ħidma għaddejja minn wara l-kwinti, ħidma li Claudia Diacono wisq mhux ftit familjari magħha. Wara li tagħlaq il-bibien tal-uffiċċju tagħha tax-xogħol governmentali li taħdem binar, il-ħidma ta' Claudia tissokta biex toħloq il-maġija li jġibu magħhom it-tiġin. Ix-xogħol tiegħi full-time huwa m'entità pubblika fejn qed nistudja l-avukata u x-xogħol tiegħi part-time jiena events planner wedding organizer. Bħala skola għamilt is-sekondarja hawnhekk u wkoll mbagħad komplejt higher MCAS u mort ukoll ITS u wara komplejt b'università. Uffiċjalment għenni 8 snin, iżda ix-xogħol beda jisu mill-2010 fejn bdejt bħala waiter ġol lu kan dewlenija f'Malta, xogħli fil-bidu kien ġas naħsel it-tazzi. Però jiena bħala persuna naqra persistenti, so rrit nikber ovvjament għax joġobni s-settur tal-events u s-settur ta' organizzazzjoni. Ovvjament wara ftit xhur ħarġuni station waiter u mbagħad laħuni supervisor u bdejt nagħmel iktar xogħol fis-settur tal-lukandi. L-ippjanar tat-tiġijiet kien dejjem xi ħaġa l-qalbi, fis-sens li inti tiltaqa' ma' koppja u f'idejk ħajafdawlek ġurnata memorabbli u inti trid tgħinhom jisu għandek dak il-baby li għalihom verament importanti għax ovvjament qed jinvestu l-ħin kif ukoll ammont kbir ta' flus u trid tkun inti jisek fuq it-tmulli qed tmexxihom u taqdilhom kollox biex ovvjament toħroġ dik il-ġurnata li ma jinsew qatt. Kull tiċ huwa differenti, skont kemm hu kbir, kemm hu żgħir, kux ċerimonja biċ-ċivil, ċerimonja nkella fil-Knisja, so jiddependi anke l-koppja x-xewqat tagħhom. Għandek dawk il-tiġijiet li ngħidulhom straightforward li inti tibdew tgħid dan bħala tiġ naħdem u mhux ħajnqal għali xejn, ovvjament inti dejjem titaħseb plan A, plan B, plan C, ovvjament it-temp huwa wieħed mill-ewwel fatturi. Iżda ovvjament once li tkun preparata għal kollox tkun lesta għal dak li sfortunatament jista' jinqal matul ix-xogħol. Qabel kull event huwa ngħidulhom unlimited number of meetings mal-klijenti jew nkella mal-koppji skont xi jkun tkun tal-event, ovvjament pjanar tal-loġistika u dak kollu li jkun se jinvolvi l-event. Jekk hux event fuq skala nazzjonali jew nkella event like a public or a private event. Meta bdejt l-ITS, letteralment applikajt jumejn biss qabel ma l-qul applications. Kont għandi kemm l-estejt il-kors ta' accountant, rajt fuq Facebook li kienu għadhom l-applications open għax kien hemm diploma in events miftuħa. Ovvjament ma kienx available part-time, kien biss available full-time. Dejjem kienet ix-xogħla tiegħi li mmur barra minn Malta, ovvjament biex naħdem hemmhekk u ovvjament litteralment fl-24 siegħa mort tajtuli għall-intervju ġejt aċċettata u bdejt it-tliet snin kors. Bittir li nitla l-internship ta' barra. Mort barra, l-internship kellu jkun ta' 6 months, wara b'xarejn biss offrew li full time, letteralment b'item għal sentejn. Jiena mort l-Iskozja, Edinburgh, hija esperjenza ma ninsaqat u post li żgur neġa' nirritorna anke biex naħdem. Kien jisu kif ħarqbad ngħidil il-boom tiegħi li minn hemmhekk tgħallimt ħafna. Ovvjament ix-xogħol li għamilta u Malta jgħinni ħafna x'anke inti li tkun kapaċi taħdem flessibilità, sejt naħdem f'kull dipartiment, l-ebda xogħol nista' ngħid ma jaqta' li qalbi f'dak is-settur, so hemmhekk ifraw xi ħadd li jista' jaħdem f'dak kollu. Testament ħadd fuq u fatt biss għalija kienet xi ħaġa kbira li wara xarejn biss offrew li full time, wara t-tielet xahar offrew li opportunità li kienet ġejja Royal Highness ta' Abu Dhabi, ġifieri il-familja reali minn Abu Dhabi, u offrew li nkun il-female personal butler tagħhom. Ovvjament l-ewwel ħaġa l-għamilt ċempilt l-internship officer tiegħi għax like ġennint, ovvjament kienet opportunità like either I make it or I fail. Ovvjament sibt ħafna kuraġġ minnaħa tagħha għamilta u ħriġ bis-suċċess imbagħad fl-aħħar niftakar meta rrid ngħid Malta anke kont ħadd il-best student female ta' l-award ta' l-Malta Tourism Authority. Claudia tgħidilna kif fl-ippjanar tat-tiġin u avvenimenti oħra tiltaqa' ma' ftit minn kollox, xogħol li jġib miegħu responsabbiltajiet kbar u jitlob minna dedikazzjoni li ma bħala.
Komplit billi spiegat lilna ftit fi x'i konsisti dan ix-xogħol u x'i sfidi marbutin miegħu. Sfidi hemm ħafna, partikolarment hemm tnejn għalha huma għalija f'Malta l-aktar it-temp. Li nippjana motu jkun mot ieħor, speċjalment inti ċertu xhur tas-sajf tajt ħajkun b'nazzi, mbagħad ovvjament pass dis-sena eżempju Ġunju nista' ngħid li bikkini, x'ovvjament nagħmel setups barra u mbagħad tagħmel l-ixxita. U l-sfida l-oħra hija loġistika li sfortunatament ġieli unplanned ikollok toroq maluqin u jkollok iddawwar lek kollox divergence ma tkunx avżata minn qabel u ovvjament ikollok event tagħmel ovvjament ħafna pjanar minn qabel kif ħajgħaddu, speċjalment ikollok delegazzjoni, hemm permessi, pulizija involved, ġifieri iktar ma jkun kbir l-event iktar tidħol loġistika u ma naħseb it-temp u traffic management huwa l-iktar tnejn insib fis-settur tiegħi. Kull tiċ huwa uniku insejja, għaliex ovvjament il-koppji jkunu kollha differenti. Imma tiċ partikolari li kont għamilt ġewwa l-Iskozja, bżewġ ħafna drabi l-Iskozja huma differenti ħafna minn Malta. Ovvjament ikollhom ħafna nies mistiedni minn pajjiżi differenti li ovvjament daw ikollhom jivvjaġġaw biex jiġu. Ġifieri mhux bħalna li ġas kemm insuqu għall-ġovenju tat-tiċ normali. Mu niftakar kien tiċ fejn kelli l-arusa kienet Indjana. U l-persuna skin skoċċis, allora totalment żewġ nazzjonalitajiet differenti, fejn dak it-tieġ normalment idu fuq tliet tim. So ovvjament kulturi u anke l-biss huwa differenti u tittara kif ħadd amalgama kollox. Hemmhekk tibda bħala pjanar tibda bil-food tastings tagħhom li ovvjament tidħol ħafna iktar riċerka x'ha ovvjament għandek żewġ nazzjonalitajiet differenti u trid toġob ħafna lill-guests tagħhom li jkollok. U naħseb waħda li nibqa' niftakar ovvjament ġewwa l-Iskozja famuż ħafna bħala main meal kien il-venison. Sewa. Ovvjament peress li konna nafu l-Indjani kienu ħafna minnhom pork free. Daw waħda daw kollha kif bdew jaraw l-venison ħireġ għall-guest kollha li kienu skoċċiżi. Ovvjament daw tħajru li jduqoh. Ovvjament kont naħdem ġo 5 star hotel li ovvjament kienet pre-booked minn kollox minn qabel. U f'daqqa waħda fil-li kelli 50 eżempju venison, 50 beef, f'daqqa waħda li jdu 80 li hija impossibbli. Fakka tajn li joħorġu dak l-ammont għax anke l-kċina, x-chefs ma jkunux preparati fuq dik il-dana. Ovvjament hemmhekk kelli ngħajjat l-arusa, l-arusa rid tgħum bil-fors, ma l-possibilità trid tgħidilha le, hemmhekk kelli l-ewwel ħaġa li ngħid le. Għalkemm il-ħidma hija bla qiegħda u ġġib magħha ta' sfidi, huwa xogħol li lill-Klawdja jagħtiha mhux biss kuntentizza iżda wkoll sodisfazzjon kbir. Dawn l-avvenimenti minn dejjem kienu xi ħaġa l-qalba minn mindu kienet tifla. U kemm ilha tinvolvi ruha fl-organizzar tagħhom, l-axqa tagħha dejjem kienet u għada li toħloq il-ġurnata memorabbli għal koppji kollha li taqdi. Hija linja sabiħa interessanti ħafna, però nitkellem li jrid ikollok naqra il-gazz u koll li tagħmilha, ġifieri hemm differenzi sabiħina biex bdejt għall-events. Tlift jirrifjutaj ġob li kont bil-qiegħda u paga kienet ħafna ħjar. Però jiena ma stajx nistikija dak iż-żmien tal-età tiegħi, bil-qiegħda ġas qed ngħid titnaqla dik il-paga għalkemm kont studjajtu x'kien joġobni x-xogħol ta' accounts, ma stajx nistikija li noqgħod bil-qiegħda ġas naħdem accounts biss. So letteralment ridt xi ħaġa ninbiddel. They go for it, jekk tiġihom opportunità għal barra ma jaqtawx qalbhom, jinsew mhux ngħidlek jinsew li għandhom familja, jinsew li għandhom boyfriend, raġel jew mara. Hi opportunità darba li tista' tbiddillek ħajtek. L-esperjenza ta' barra hija indimentikabbli. Ir-raġuni tibqa' parti mhux għax rewards jew li rbaħt u hekk għax dawk huma xi ħaġa li kienu l-frott tal-ħidma li jiena għamilt. Iżda l-fatt li meta ngħidu d-duq barra hija differenti għax tara perspettiva ta' pajjiż ieħor kif jittrattaw il-ħaddim u anke l-kultura. Li ovvjament kun trid tadatta meta ġejt lura sakemm ġejt lura mal-ewwel u bdejt naħdem fuq event dak iż-żmien kienet il-presidenza tal-EU xi ġifieri kien event enormi wkoll għal Malta li kienet tiġi hosted hawnhekk fl-2017. Letteralment ittik ħafna knowledge għax inti once li tmiss mal-kelma turiżmu u ħadd idħol fis-settur catering, kċina, ġifieri l-ITS, aħna kien exposure, catering, menu, kien exposure ta' kollox. Ġifieri fil-kors tiegħi, so tgħinek ħafna, jiena nista' ngħid li l-esperjenza ta' barra ma jiddispjaċini xejn li għamilta. Ma kienx faċli għax ovvjament titlaq għal sitt xhur u fil-finalment jiena bqajt hemmhekk, titlaq il-familja titlaq kollox imma hija xi ħaġa li
nerġa' nagħmilha bla dubju ta' xejn. U waqt li Klawdja ssib ftit ħin mistħoq biex tistrieħ, aħna nistednukom tinaqdu magħna għall-episodju tal-ġimgħa d-dieħla fejn se nsiru nafu aktar dwar il-mistiedna li jmiss. Narawkom! Mara jixtieq jirringrazzja lil Ministeru għat-Turizmu, lil Malta Tourism Authority u l-Institute of Tourism Studies.